Il-fatalitajiet f'pajjiżna kawża tal-COVID-19 ikomplu jiżdiedu hekk kif fl-aħħar sigħat tilfu ħajjithom żewġ persuni oħra ta' 82 u 85 sena, bit-total ta' vittmi issa jlaħħaq il-196. F'ġimgħa waħda diġà kellna 13 il-fatalità f'pajjiżna kaġun ta' din il-pandemija u fl-aħħar sigħat tħabbru 108 każi pożittivi ġodda tal-COVID-19. Dan fil-waqt illi fiequ 46 persuna oħra minn dan il-virus. Għalhekk it-total ta' każi attivi issa jammonta għal 1553, b'dawk li fiequ jitilgħu għal 10,161. Mill-każijiet li tħabbru 22 persuna ħadu dan il-virus wara li kellhom kuntatt ma' qraba. 10 ħaduh minn fuq il-post tax-xogħol. 9 persuni kellhom kuntatt dirett ma' każ pożittiv, filwaqt li 5 persuni riżultaw pożittivi wara li attendew għall-attività soċjali. Il-bqija tal-każi kienu kollha sporadiċi. Intant f'intervista waqt il-programm Net Live, id-direttriċi tal-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa t-Tabiba Natasha Muscat Azzopardi saħqet fuq l-importanza li issa rridu noqogħdu aktar attenti minn qatt qabel wara li nstab varjant ġdid tal-COVID-19 fir-Renju Unit. Hija qalt li l-vaċċin li mistenni jasal f'pajjiżna fit-tmiem din il-ġimgħa jidher li huwa effettiv ukoll kontra dan il-varjant tal-coronavirus, varjant li għalissa f'Malta għadu ma tfaċċax. It-tabiba Muscat Azzopardi selmet ukoll l-isforzi tal-Unjoni Ewropea għaliex kien bis-saħħa tal-Unjoni Ewropea li f'pajjiżna ġejdan il-vaċċin fi żmien qasir.